غير ناتو لا لا الجيت يا مدوار وهياتي يا علي يا علي. L-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U tieżis il-lejla nġbarna hawnhekk flimkien biex nofru din l-Ewkaristija għall-irwieħ tal-parti n-nieqsa mill-koppja. Jekku xej jew jekku xow. Imma mhux biss biex nitolbu għalihom u niftakru fihom u forsi b'nostalġija kbira, forsi bidwejjaq u forsi bidbatija kbira, kważi nerġgħu nġeddu dak li ġara in-nuqqas it-telfa. Ma jkunx biżżejjed jekk nagħmlu hekk biss. Waqt l-Ewkaristija aħna niltaqgħu mhux biss ma' Alla, ma niltaqgħu ma' dawk li għaddew fil-ħajja ma' Alla. U propju f'dan il-moment fil-quddiesa fejn inti sa tiltaqa' mar-raġel tiegħek. Fejn inti sa tiltaqa' mal-mara tiegħek. Iwa, din hija l-verità. U propju f'dan il-moment fl-Ewkaristija. Għax jekk hu qiegħed fi Kristu u aħna hawnhekk miġburin fi Kristu, ser niltaqgħu ma' Kristu l-ewwel fil-kelma, imbagħad ninaqdu miegħu fil-ħobs, allura intom ser tingħaqdu ma' żwieġkom, mal-mara tagħkom, mar-raġel tagħkom issa f'dan il-moment. Jew niċċelebraw din l-Ewkaristija kif jixraq billi nitolbu maħfra ta' ħtijietna. Jew nitolbu maħfra lill-mara tagħna jew lir-raġel tagħna tan-nuqqasijiet li seta' kien hemm, imma jew inħossuna maħfurin mill-mara tagħna jew mir-raġel tagħna. Jew inħossuna maħfurin għax jekk qegħdin ma' Alla ma jistgħux ma jħobbuniex, ma jistgħux ma jaħfrulniex. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli, għad-dissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu, u Alla, inti rid li ibnek il-waħdini joħroġ rebbieħ fuq il-mewt u jitla s-sema. Għati lill-qaddejja tiegħek li ħallewna ir-rebħa fuq din il-ħajja li tgħaddi biex għal dejjem isseħħilhom jaraw lilek il-ħallieq u l-feddej tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf.
Tassew boloħ minn twellitihom daw kollha li ma jarfux l-Alla u mill-ħwejjeġ tajba li jidhru ma waslux biex jarfu lil dak li hu. Lanqas arfu lil min għamilhom huma u jarawhom b'għajnejhom. Imbagħad in-nar, ir-riħ, l-arja ħafifa, id-dawra tal-kwiekeb, il-mewġa qawwija, id-dawl tas-sema li jmexxi d-dinja, lil dawn ħasbuhom Allat. Jekk ħasbuhom Allat għax taxqu biġmielhom, inbisshom jifhmu kemm huwa aħjar minnhom is-sit tagħhom. Għax min ħalaqhom u l-bidu ta' kull ġmiel. Jekk jistaġbu bil-qawwa u l-ħidma tagħhom, imisshom jindunaw minnhom kemm hu aqwa minn dak li jagħmilhom. Għax fil-kobor u l-ġmiel tal-ħlejja jinaraf bħal fi ġbija dak li jagħmilhom. Imma dan mhumiex ta' min ilumhom biss. Għandhom mnejn ħarġu mit-triq it-tajba huma u jfittxu lill-Alla bix-xewqa li jsibuh. Ifittxu bir-reqqa l-emejjel tiegħu, iżda tħawdu b'dak li raw fihom. Daqs kemm huma sbieħ, imma lanqas dawn huma ta' min jgħaddirhom. Għax jekk setgħu jarfu daqshekk u jħadmu moħħhom fuq l-ħolqien, kif ma sabux aktar malajr is-sit tiegħu? Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, ismewit ixandru l-glorja ta' Alla. Ismewit ixandru l-glorja ta' Alla, hemm li dejh tħabbar fil-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Ma hemmx aħbar wanqas kliem, ma hemmx leħen li ma jistemax, ma l-art kollha jasal leħinhom, ma d-dinja kollha jixteret kliemhom. Kjoġobkom qumu bil-wifqa. Għawwu qalbkom, werfgħu raskom, għax il-fidwa tagħkom fil-qrib. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: bħalma ġara fi żmien Noè, hekk ukoll jiġri fi żmien bin il-bniedem, kienu jieklu, jixorbu, jiżżewġu u jżewġu sa dakinhar li Noè daħal fl-arka. Imbagħad ġie d-diluvju u għeridhom il-koll. L-istess bħalma ġara fi żmien Lot. Kienu jieklu, jixorbu, jixtru, ibiju, iħawlu, jibnu. Imma dakinhar li Lot ħareġ minn Sodoma, Alla baċċita ta' nar u kibrit mis-sema u għaridhom il-koll. Hekk ikun il-jum li fih jidher bin il-bniedem. F'dak il-jum min ikun fuq il-bejt u jkollu ħwejġu ġewwa fid-dar, qis li ma jinżilx jieħodhom. Hekk ukoll min ikun fir-raba, qis li ma jerġax lura. Ftakru fil-mara ta' Lot.
Min ifittex isalva ħajtu jitlifa. Iżda min jitlifa isalva. Ngħidilkom li f'dak il-lejl lejn ikunu f'sodda waħda, wieħed minnhom jittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa jkunu jidħlu flimkien, waħda minnhom tittieħed u l-oħra titħalla. Qalulu fejn mulej u weġibhom. Fejn ikun hemm il-ġisem mejjed, hemm l-isra jinġabru. Il-kelma tal-mulej. Jekk nixtieq qabel xejn nirringrazzja ħafna lil dak il-grupp żgħir li niltaqgħu darba fix-xahar, grupp żgħir ta' Romol, ta' darba fix-xahar biex nippruvaw nirriflettu u naħsbu ftit u naraw kif nistgħu ngħinu lil min tilef parti mill-koppja, ir-raġel jew il-mara. Jiena naħseb m'għandix esperjenza għax għażiltien li nkun waħdej bħalna l-qasisejn. Imma naħseb li hija esperjenza diffiċli ħafna għalikom. Esperjenza jibsa u ta' min forsi ma ngħidx bdiet tfiq għax ma tfiqqat imma ta' min ilha il-ferita u allura qisu dak li jkun dara jgħix bija dan il-vojt u ta' min għadha friska, ta' min tkun friska ħafna. U allura tweġġa u toħroġ id-dem. Kif tafu intom meta fil-ktib tal-Ġenesi Alla jirrakkonta l-ktib tal-Ġenesi l-ħolqien, Alla jiraqqat lill-Adam u jieħu minnu l-kustilja u minna jagħmel lil-leva. U Adam meta jqom jgħid din hija laħam minn laħmi, din hija Adam minn Admi. Ekku allura bir-raġun illi tħossu l-vojt għax dik hija Adam minn Admek, dak huwa laħam minn laħmek. U bir-raġun tħoss in-nuqqas il-vojt. Però aħna ġbarna hawnhekk il-lejla mhux biss biex nerġgħu nfakru u niftakru fl-eżis tagħna li għaddew minn din il-ħajja l-oħra, ikun ftejt wisq jekk ma nħallux lil mulej idewwina, lil mulej jisalvana. Aħna qegħdin hawn biex inħallu lil Alla jisalvana, nħallu l-kelma tiegħu tgħinna nilqgħu dan il-vojt, tgħinna nagħmlu paċi miegħu ma' dan il-vojt, tgħinna niksbu enerġija u saħħa anki mingħand l-istess raġel jew mara illi ħallewna li qegħdin ħdejh għax ċerti illi għalkemm mhumiex iktar preżenti imma għadhom jeżistu imma huma ħajjin. Il-Vanġelu tal-lum ħaġa tal-għaġeb ma żilnieħx aħna u l-Vanġelu li tippreżenta l-Knisja jippreżenta l-laqgħa tagħna mal-mulej bħala ġrajja traumatika, bħala ġrajja li tixxukjana u jsemmi Ġesu fil-Vanġelu dak li ġara lin-nies fi żmien Noè, ħasda. Dak li ġara lilek, ħasda kbira, ma stennewiex. Dak li ġara fi żmien Lot, ħasda. U Ġesu jkompli jgħid fil-itnejn fis-sodda u fil-wieħed fis-sodda. Jew waħda fis-sodda. Fil-itnejn jaħdmu fl-imkien u fil-wieħed jaħdem u fil-waħda taħdem. Dan xi fisser? Dan ifisser li l-ewwel qabel kollox aħna rridu naċċettaw id-dwejjaq li l-vojt iġejb. Ma neħdux bi kbira li jiġu momenti ibsa f'ħajjitna. Qiegħed jgħidulna Ġesu. Ma nirrabjawx ma' nfusna illi forsi għadna ma drajniex. Irridu naċċettaw
li jibes tal-ħajja ta' armel, tal-ħajja ta' armla. Irridu naċċettaw. Imma ma rridux nieqfu hemm, imma hemm bżonn li naċċettaw. X'jekk ma naċċettawx nibqgħu waħlin hemmhekk. Jekk ma naċċettawx nibqgħu waħlejn nibku lilu jew lila. U żgur lila u laqasej l-raġel tagħna u lanqas il-mara tagħna ma jridu li aħna neħlu hemm. Żgur. Imma jriduna inħarsu l-qudiem, nimxu l-qudiem. Għax iħobbuna, għax iħobbukom. Imma biex nagħmlu dan rridu naċċettaw. Naċċettaw it-telfa. Iwa, hija telfa. Naċċettaw il-vojt. Iwa, huwa vojt. Issa xejdilna Ġesu. Ġesu ikellimna permezz tal-ħajja tagħna stess, il-ħajja tagħkom stess. Ħarsu ftit lura. Forsi hawn minnkom min ilu armel jew armla. Dak li għamiltu bid-batija, imma li għamiltu li jgħixtu bid-batija, imma jgħixtuh it-tfal li rabbejtu, id-diffikultajiet li superajtu, komplejtu tajxu l-familja, komplejtu mal-ħajja, b'ħafna tbatija, imma għamiltuh mhux weħedna bil-qawwa tiegħu, anzi jiena nimmaġina li fil-mument tat-telfa l-ewwel ħaġa li tiġik f'moħħok tgħid issa x'se nagħmel, issa kif se nkompli, issa kif jista' jkun. U bil-mod il-mulej jibda jurik li qiegħed hemm li hu preżenti. U jibda joħroġ minnek kwalitajiet, kapaċitajiet li inti qabel qatt ma immaġinajt li għandek. U l-mulej mhux biss ikompli jgħinek imma jagħtik il-qawwa biex tgħin il-ħaddieħor. Biex tkompli mal-familja, biex tagħmel kuraġġ lill-oħrajn, biex tagħti l-għajnuna lill-oħrajn. Kapaċitajiet li kieku ma kontx tiskoprihom. Forsi aħjar ma skoprejthom xu hekk għax in-nuqqas tal-persuna inħossuh. Imma skoprejthom. Meta ġara n-nuqqas skoprejthom. Dawn il-kapaċitajiet, ħaddimthom. Imma mhux biss. Il-mulej il-lejla qiegħed jistedinna biex nindunaw illi mad-disgrazzi kollha li ġrawlna f'ħajjitna tagħna ħafna grazzi u tagħna grazzja partikolari tafu li minnej. Ħanidilkom li minnej. U li nistedinkom tkomplu taħdmu fuqha. Biex qed ngħidilkom jien din jgħidilna l-mulej. Intom żgur li f'ħajjitkom ħabbejtu ħafna. U bħalissa f'ħajjitkom qed tħobbu ħafna. U intom tafu il-kol kemm aħna nafu, il-kol kemm aħna nafu illi parti importanti mill-imħabba li tagħti. Li titlaq. Li ma żżommx għalejk. Li ma tkunx proprjetarju imma li dak li għandek tgħaddih il-ħaddieħor. U din hija tagħlima kbira li intom mhux biss għextu ma' żwieġkom, ma' martkom, ma' raġel tagħkom u mhux biss sadkom tgħixu imma se tkomplu tgħixu. U minn meta ġie nieqes ir-raġel jew ġiet nieqsa l-mara din il-ġenerożità, din l-imħabba, din il-qalb iċċartet u nfetħet iktar. Ħanidilkom għaliex. Għax aħna fil-ħajja illum jew għada kollha kemm aħna niġu mitlubejn nagħtu l-eżes oġġett, l-eżes persuna, l-eżes esperjenza li għandna. Niġu mitlubejn natuha. L-estremità tal-imħabba. Biżejjed inħarsu lejn diversi ġrajiet tal-iskrittura mqazza. Saħansitra l-missier li jagħti lill-ibnu fuq is-salib. Abraham imsejjaħ li jagħti lill-ibnu Iżak. Imma meta jiġri hekk, għalkemm aħna nkunu qegħdin inħossu
id-batija u l-pejs tal-għotja il-mulej assigurana li jroddilna bil-mija fil-wieħed ta' dak li aħna nagħtu. Għalfejn qiegħed ngħidilkom dan? Biex kemm jista' jkun fil-ħajja tagħna ta' kuljum nippruvaw ngħixu l-attitudni tal-ġenerożità, tal-għotja, tal-imħabba. Meta nagħmlu hekk, ninsew jew aħjar ma niffukawx iż-żejjed fuq dak li tlifna, fuq dak li naqasna. Għaliex? Għax inkunu ffukati fuq dak li ħadd ieħor għandu bżonn u fuq dak li aħna nistgħu nagħtu u ngħinu u nħobbu lil ħadd ieħor. Ma ninsewx li fl-aħħar mill-aħħar l-imħabba nisranija imibnija fuq dan, imibnija fuq l-għotja, fuq il-ġenerożità, fuq li nkunu hemm mal ħadd ieħor. Jekk int tkun hemm mal ħadd ieħor, se tħossu inqas in-nuqqas ta' dik il-parti li tlift. Din hija tagħlima importanti li jagħtina l-Vanġelu. U hija skill prattika li tista' tgħinna nikkopjaw mad-diffikultà tat-telfa. L-aħħar kelma. Noqogħdu attenti b'mod speċjali għal dawk li t-telfa għadha friska. Noqogħdu attenti għal 3 sentimenti li nħossu kontinwament. Sense of loss, sense of guilt, sense of anger, is-sens tat-telfa, is-sens tal-ħtija u rabja. Dawn it-tlieta inħossuhom waħda wara l-oħra, xi drabi flimkien, xi drabi waħda qabel l-oħra. Ikunu hemm għax jagħmlu parti essenzjali u importanti minn dak li ngħidulu bereavement. Meta xi ħaġa li għalina kienet għażiża, issa m'għadix iktar fidejna. Is-sens tat-telfa, is-sens tal-ħtija u s-sens tar-rabja. Għodu attenti għal tan-nofs, għas-sens tal-ħtija b'mod speċjali. Għodu attenti għax ma jkunx ġej minn Alla, qatt ma jkun ġej minn Alla. Is-sens tal-ħtija. Aħna meta nitilfu xi ħaġa, is-sense of loss, jiġrilna mill-ewwel li nħossuna ħatja. Nġibidkom eżempju sempliċi u ħatifhmuni. Jekk ħabiba kellha tċempillek fid-9, daqt id-9 u kwart ma ċemplitx, 9 u nofs ma ċemplitx. Sa dak il-ħin tgħidġratilha xi ħaġa. X'intgħaddi siegħa sagħtejn u ma ċemplitx, ma tibqax tgħidġratilha xi ħaġa, tibda tgħid imma tgħid ħadet għalija b'xi ħaġa, imma tgħid jien qedtilha xi ħaġa u weġġajtha, sense of guilt. Nibda nħossni ħati. U dik forsi miskina sempliċement tkun insiet. Tkun insiet. Meta nitilfu xi ħaġa, persuna żgħiża, faċli nħossu s-sens taħtija. Mhux veru dak is-sens taħtija, mhux veru. Mhux veru, tagħtux kasu. Tagħtux kasu. Għax anki jekk kien hemm xi ħtija, Alla jaħfrilna u mhux biss. Il-persuna li ħabbejna u li tħobbna anki jekk inqastija, jekk qiegħda ma' Alla ma tistax ma tħobbniex, ma tistax ma taħfrilniex. Jew nitolbu lill-Mulej biex jagħtina għajnuna mal-ġrajja diffiċli li ġrat fl-istorja tagħna, jew nitolbuh jagħtina l-għajnuna li għandna bżonn biex inkomplu ngħixu din il-ħajja b'serenità li tiġi mill-imħabba,
mill-attenzjoni li aħna jista' jkollna lejn l-oħrajn. Issa b'fiduċja sħiħa nersu quddiem il-mulej ċerti li forsi ma jagħtinix kull ma nitolbuh imma żgur li se jagħtina dak li għandna bżonn biex nibqgħu mexjin qalb id-diffikultajiet tal-ħajja tagħna. Għall-isqfijiet, is-saċerdoti u djakni mejtin li xandru l-kelma u qasmu l-ħobs tal-ħajja lil ħuthom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li mietu vittmi tal-vjolenza, mibeda, disgrazzji u gwerer nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal rabatna, ħbibna u benefatturi tagħna li ħallew din id-dinja biex int li waħdek taf il-fidi tagħhom tagħtihom lena u l-mistrieħ nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina li nġbarna għal din l-Ewkaristija biex inġeddu l-fidi tagħna fi Kristu li miet u qam mill-imwiet nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskit ta' qalbna nżidu l-intenzjoni tagħna. Nitolbu lil mulej biex jagħti l-mistrieħ ta' dejjem lir-raġel tagħna jew lill-mara tagħna. U nitolbu permezz bl-interċessjoni tal-irġiel u n-nisa tagħna, nitolbu għall-familja tagħna, forsi għat-tfal jew it-tfal ta' tfal tagħna fiskiet. Inroddulek ħajr missier qaddis għad-doni tiegħek, għad-don tal-om għażiża tagħna Marija, qegħdin fis-santwarju tagħha, u għad-don ta' ibnek il-kbejr ħuna l-kbejr Ġesu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kantaw tkun imbirek mulej għal dej u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja,
Jitolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ilqa' s-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek għal qaddejja tiegħek biex tagħtihom il-premju tal-fidi tagħhom fi Kristu li bija oġbuk fuq din l-art bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bis-seta tiegħek nitwieldu, bir-rida tiegħek ngħixu. Għall-kelma tiegħek minħabba dnub nerġgħu lura fit-trab mingħajn nissawwarna. U meta joġob lilek nissieħbu fil-qawmin glorjuż ta' ibnek li bil-mewt tiegħu fdina. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis tas-sewient mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs ratti l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħ il-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar fil-qaddejti għal-twani boff. Ftakar fil-eżistana fil-din. Amen kif huwa bil-mawdija. Mitu fibnek u bħalibnek, għed fibnek u bħalibnek biex ixtawa għalija. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal qudiemek il-mejtin kollha fid-dawl tas-settiek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem.
flimkien mal-Verġi mqazzhom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħanamlu daqsxejn ta' eżerċizzju żgħir li huwa verità, verità. Min jaf kemm tlabtu ma' xulxin il-missierna. Ħossu issa wkoll qegħdin titolbuha ma' xulxejn. Qegħdin titolbuha flimkien mar-raġel mal-mara tiegħek. Għax din il-verità. Aħna naraw mċajpar u ma jaraw ċar. Induru lejn il-missier u ngħidulu flimkien. Missierna li inti tismew jitqaddes ismek, tiġi saltinata, ikun li trid kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum, għatina llum, aħfrilna d-nubitna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrid, isteħlisna id-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi, la tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Adios. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq il-ħtija tagħna, ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżda ngħid kelma waħda u ruħi tkun infejn.
nitolbu. Għamel mulej li jittalbu mlitana ikun ta' fejda għal qaddejja tiegħek l-irġiel u n-nisa tagħna biex bis-saħħa tas-sagrifiċċju li offrejnielek teħlishom minn dnubithom kollha u tagħtihom sehem fis-salvazzjoni ta' dejjem bi Kristu Sidna. Nerġa' mill-qalb inroddilkom ħajr li kontu hawn il-lejla, nirringrazzja lil Dun Karm li laqana hawnhekk fil-Knisja fis-Santwarju ta' Pinu u nirringrazzja wkoll il-grupp tan-Nadur li jħossib Dun Giuseppe Attart li ġibih ġaru. Il-mulej jgħinkom fil-ġrajiet sbieħ u inqas sbieħ tal-ħajja tagħkom. Inwedukom aħna s-saċerdoti it-talb tagħna. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.